Hekk kif din il-ġimgħa ġie żvelat li fil-qorti ħarġu provi dwar il-parti privat u t-telefonati li fihom kienu mdaħla il-Ministru Chris Cardona u Alfred De Giorgio li jinsab akkużat fil-qtil makabru tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia qed tkompli tikber il-pressjoni fuq il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar biex iċedi postu wara li njora kompletament din l-informazzjoni u għażel illi ma jinvestigax. Sijat qabel ma jiġi żvelat fil-programm Sorsi Informati dak li għaddej fil-Kuruturi ta' Kastilja, Net News saqsa lil Prim Ministru jekk għandu fiduċja fil-Kummissarju Lawrence Cutajar wara prova oħra li kellu l-informazzjoni dwar Chris Cardona u xorta m'għamel xejn. Dr. Muscat, dwar l-aħħar informazzjoni li ħarġet mill-Ministru Chris Cardona, għandek fiduċja fil-Kummissar tal-Pulizija Lawrence Cutajar, speċjalment li sanafu li kellu l-informazzjoni u m'għamel xejn? Dak inti qed tgħidu, dak li kollu li qed jingħad li ħareġ fl-aħħar artiklu kien hemm fir-Repubblika qed jingħad li ħareġ mill-investigazzjonijiet. Li ħareġ mill-investigazzjonijiet, investigazzjonijiet qed jisiru. Jien mhux ħanisbilanċja ruħi dwar jekk humiex korretti jew le dawk l-informazzjonijiet għax I'm not privy to them. M'għandek fiduċja jew fil-Kummissarju? Iva mela. Iżda jidher li waqt sorsi informati li se nsiru nafu x'inhu għaddej fil-kuruturi tal-poter fejn il-pressjoni biex Lawrence Cutajar iċedi postu komplit tikber. Kien il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li malli nħatar sena ilu mill-ewwel talab għar-riżenja tal-Kummissarju u tal-Avukat Ġenerali. Joseph Muscat baqa' ma jridx jisma' u ħalla li Lawrence Cutajar f'postu waqt li l-Kummissarju baqa' ma ħa ebda passi fuq l-informazzjoni li għandu fideh kemm ir-rapporti tal-FIU kif ukoll mill-inkjesta Egrant tal-Maġistrat Aaron Buġejja. Fil-programm Sorsi Informati tal-lejla, Joe Mikallef se jiżvela l-aħħar żviluppi fl-ogħla karigi fil-Korp tal-Pulizija. Sorsi Informati jibda għal ħabta tad-9.